Wara d-daqqa li ħa pajjiżna bil-greylisting tal-FATF, issa waslet daqqa oħra kif il-Gvern Ingliż poġġa lil Malta fil-lista ta' pajjiżi meqjusin bħala high risk fejn jidħol ħasil ta' flus u finanzjament ta' terroriżmu. Din id-deċiżjoni oħra li timpatta sew lil Malta, deċiżjoni illi esperti fil-qasam qed iqisu bħala waħda li tista' tkun perikoluża ħafna l-ekonomija tagħna, partikolarment meta wieħed jikkunsidra relazzjonijiet ekonomiċi u finanzjarji tajbin li dejjem kellna mar-Renju Unit sa ftit ta' żmien ilu bl-ammont ta' negozju li għaddi bejn iż-żewġ pajjiżi. L-awtoritajiet Ingliżi neħew lil Ghana minn din il-lista fil-waqt illi daħlu lil Malta. Dan ifisser li isem pajjiżna issa tpoġġa fl-istess keffa ma' pajjiżi bħal Barbados, il-Botswana, il-Burkina Faso, il-Kambodja, Myanmar, il-Nikaragwa, il-Panama, il-Filippini, il-Senegal, is-Sudan ta' Isfel, l-Uganda u d-Zimbabwe fost oħrajn. Malta l-uniku pajjiż Ewropew li tpoġġa fuq il-lista meqjusa bħala high risk u din id-deċiżjoni tfisser li se jkun hemm eżerċizzji intensivi ta' due diligence min-naħa tal-Ingilterra fil-konfront ta' attivitajiet finanzjarji li involvu entitajiet jew persuni Maltin. Quddiem din is-sitwazzjoni, post fuq Facebook, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal illi ma jridx jara li isem pajjiżna jibqa' mtappan għax il-koll ħaqna ħafna ħjar minn hekk. U għalhekk illi tenna li gvern ġdid immexxi minnu jara illi b'impennu b'viżjoni isem pajjiżna jitnaddaf u jitneħħa mill-greylisting tal-FATF fi żmien 3 xhur. Bernard Grech qal li l-business as usual tal-Prim Ministru mhux jaħdem filwaqt li l-kontinwità li tant saħaq fuqha Robert Abela qed tissarraf f'impjiegi f'riskju wara li fid-dawl ta' dan kollu diversi kumpaniji qed jikkunsidraw iċaqilqu l-investimenti minn Malta. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-poplu Malti wawċi ma jistax ikun il-vittma tal-arroganza u s-supervja ta' Prim Ministru illi akkosta kollox irid jibqa' jagħmel ta' rasu biss. Għalaqstant, Bernard Grech stieden lil kull ċittadin Malti wawċi biex jingħaqad mal-Partit Nazzjonalista bħala id-dar naturali u l-vuċi tal-ħafna illi fil-fond ta' qalbhom iridu jollu isem pajjiżna u jiksbu mill-ġdid ir-reputazzjoni illi tixraqlu.